L-aktar prezzijiet tal-ikel li jolew fl-aħħar xhur huma dawk l-aktar essenzjali, bżidiet li saħansitra jaslu sa 200 euro fuq medda ta' xhur mill-bidu tas-sena li hawn. Kien hemm żidiet ukoll fi prezzijiet ta' prodotti essenzjali oħrajn bħat toilet paper. Dan ħareġ minn proċess li għamlet il-UHM Voice of the Workers matul il-konferenza organizzata mill-Union għal-jum il-ħaddiem fejn kien ippreżentat studju li għamlet biex tifhem aħjar kif il-pjaga tal-oli tal-ħajja qed taffettwa lil familji Maltin u Għawċin. Kit Mikallef il-mexxa dan il-proċess fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena spjega kif l-istudju sar fost 3 supermarkets fejn kien innotat l-oli fil-prezzijiet minn xahar għal ieħor għajr għax-xahar ta' Marzu meta kien hemm diversi offerti ta' roħs. U spjega kif l-istudju kien innotat kif ċerti prodotti kienu markati out of stock għal ċertu perjodu u mbagħad reġgħu daħlu fis-suq bi prezz ola għalkemm dan seta' seħħ minħabba l-isfidi fil-provvista. Sa dan it-tant matul il-konferenza, il-professur Philip von Brockdorf ippreżenta l-ħidma tal-UHM wara li l-unions intalbu mill-gvern biex iresqu l-idejat tagħhom għal mekkaniżmu l-ġdid bris il-vulnerabbli fejn spjega kif il-UHM qed taqbel mal-mod kif hemm bżonn li s-sitwazzjoni ta' minnu fil-bżonn titjieb mill-aktar fis. Il-professur von Brockdorf qal li l-UHM innotat kif il-perjodu tal-pandemija fisser diffikultajiet f'diversi provvisti. Barra minn hekk fl-aħħar snin iddominat il-pjaga tal-prezzijiet fil-housing, partikolarment fl-isfidi biex familja tħallas is-self mal-banek b'dan u għoli wisq meta wieħed qablu mal-pagi. U kompla li wieħed tajjeb jistaqsi kemm il-gvern jista' jdum jagħmel tajjeb għal żidiet fi prezzijiet ta' setturi importanti bħal enerġija. Minnaħa l-oħra dwar is-saħħa fil-waqt li wieħed japprezza l-ispiża pubblika li ssir u li fl-aħħar snin żdiedet minħabba l-pandemija, wieħed irid jinnota l-piżijiet li l-familji kollhom iħallsu għas-saħħa privata.